Sir John de Mec, flimkien ma sieħbu Dru Azzopardi, jixtiequ jawguraw lil-ħabib tagħhom Jerome Frendo talli ġie l-ewwel fl-English Literature. Nar il-ġimgħa 18 ta' Jannar ser ikollhom il-Prize Day tal-iskola. Barra minn hekk kemm Jean kif ukoll Dru lil Jerome jixtiequ jawgurawlu għal pilota għax huwa tassew imħajjar f'dik il-karriera u jawgurawlu ukoll fil-karriera ta' DJ illi aktar milli karriera huwa hobby għal Jerome. Infatti mhux l-ewwel darba illi Jerome imur idoq għan-nisa tal-iskola tal-Junior Lyceum il-Gżira. Issa jiena rrid nagħmel daqsxejn ta' parentesi ta' brackets hawnhekk u ngħid xi ħaġa lil dawk il-persuni illi iqisuni bħala xi bniedem illitterat u xi injorant u ġidra kif ġieli għaluli. Għall-informazzjoni ta' dawn it-tagħlim għandkom tkunu tafu people illi it-Templar fl-1981 kien ġie l-ewwel inform. Dak iż-żmien kont nattendi is-seminarju tal-Arċisqof Malta u ngħatajt ċertifikat ta' mertu għal dawn is-suġġetti illi se nsemmi Civics, Maltese, Mathematics, English, General Science u National Heritage. Barra minn hekk għandkom tkunu tafu nies illi in-night tant huwa imbeċilli u stupidu kif tajdu illi huwa intom illi għandu ċertifikati tal-low levels f'dawn is-suġġetti illi se nsemmi Arabic, Religious Knowledge, English Language, Mathematics, Biology, Chemistry, English Literature, Physics, Maltese History u Italian. Barra minn hekk il-kavallier tant huwa baħnan u ma jafxejn illi għandu ċertifikati tal-A-levels fil-biology, chemistry
u physics. Fil-qosor, tant jiena ġidra u kaboċċa illi irnexxie li nakkwista ċertifikati tal-low levels fi 11 il-suġġett u ċertifikati tal-A levels fi 3 suġġetti oħra. Ma naħsibx illi hemm għalfejn inkompli inżid ir-riżultati jitkellmu waħedhom.